Min ħada id-deċiżjoni? Il Il-persuna li komunika li li kien il-Prim-Ministru u l-Mesċej Laburista Roberta Bella eksostna fxandira fuq il medja soċjali l-eksandar tal-magna propagandista tal-Partit Laburista Manuel Kuxkiri fej saħak li l-programm tijaw ġie misruq un-sista l-persuna li waqfu kien il-Prim-Ministru nnifsu Roberta Bella. Min ħada id-deċiżjoni u wassal li li il-messagċu għalli il-program dinja diretta minħabba raġunijiet il-li semmejt, mux sejb i xandar fejkini xandar. Il-persuna li komunikali li dan kollu kien il-Prim-ministru u meċċej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-ġemalja d-det kuxkjerist għar li t-ketġax ħareċ un u għallek meċċej Laburista Joseph Muscat u t-kellem favur il-Deputat Laburista Rozjenku Tajjar u minħabba fekk. Robert Abela tajjar l-urasu. Matul il-program kien ħareċ u kif darba minnom kien għal il-gvern laburista kellu jgħati l-flus kollha l-inster u mil tad ta' dawl u l-ilma għalix eja jisma kritika dwar dan, iżda l-lejber ba' dawn il-flus l nies inster u din kienet raġuni uħra li tawħe għad keċċinja tijaw. Manuel Kuxkiri esprima l-weġat li għandu kiexef il tensjoni li jgħan prezentament fl-istazzjon 1 tal fil li li dan huwa il-grazzi li jenata għal 30 sena sħaħ ta' ħidma bla ħlas. Tistaw timmaġinaw kif ħassejt li dakina wara 30 sena servizz lil partit Laburista fil-qasam ta' xandir meta ġit komunikata li li din id-deċizjoni. Fi xandira li wassal kuxkiri għalli fil-jem li ġejjien se kunijat jizvela aktar ismijiet ta' min ħadem kontriħ u min ħadem favoriħ. Fil-ġimatta wara, ġima wara ġima, nitkellem ukoll fuq ismijiet ta' nies illi minn naħa tagħhom jew ħadmu favul l-programm jibqa' jxandar fejn kien Jgħu Jew inkella ftit li xejn ħablu rashom illi l-programm jiġi misruq l-issemmija ta' dak l-istazzjon li kienu ilhom isegwuh għal 30 sena sħaħ. Be l allum nibdew. Intant, breazzjoni għal dan il-filmat kienem bosta li t-kelmu l-ex-prezentatur laburista Norman Hamilton li il talab il-Joseph Muscat biex jieġi l-ura fit-mexija għalix il-movement għandu bżon il-Muscat.